M'għandniex biss nirrestawraw iżda aktar minn hekk nikkonservaw għall-futur. Kien dan il-ħsieb f'moħħhom li l-membri tal-Arċikonfraternità tal-Kurċifiss Mirakolus bdew il-proċess ta' restawr delikat u konservazzjoni fuq il-Kurċifiss Mirakolus miżmum fil-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt. NetNews tkellem dwar l-importanza ta' dan il-proċess fuq ikona meqjusa minn ħafna bħala ġojjel nazzjonali ma' restawratur ewlieni Dun Charles Vella. L-iktar importanti huwa l-konservazzjoni biex aħna kif wasal sa issa għandna kważi 400 sena wasluh il qudiem il-futur il-ġenerazzjonijiet ta' warajna fuq kollox hija ikona importanti ħafna kemm l-aspett storiku kemm l-aspett ta' devozzjoni u allura huwa wkoll ikona nazzjonali u rrid iwassal wkoll għall-uliet ulied hekk. Aktar informazzjoni ngħatat waqt simpożju fil-Knisja ta' Ġiesu fil-preżenza fost l-oħrajn tas-Sindku tal-Belt, Christian Mikallef. Il-leġenda tajt li waqt li kien qed jiskolpi dan il-kurċifiss Dun Innocenzo de Petralja ma setax iġib wiċċ Ġesu kif xtaq, iżda darba qam u sab il-wiċċ lest. Kien minn din il-leġenda li dan il-kurċifiss ħadd titlu ta' Mirakolus. Sa mis-seklu 17 dan il-kurċifiss ġab devozzjoni kbira mill-Kristjani u jinżamm bożza fost il-patrijiet Franġiskani. Madankollu l-elementi tan-natura ħallew l-impatt tagħhom fuq din ix-xbija tant li X-rays u testijiet xjentifiċi oħrajn li saru fuqu u rew li dan kien qed jiddeterjora b'pass maġġel. Il-membri tal-Arċikonfraternità indunaw b'dan meta rċivew talba mid-Djoċeżi Awċija biex il-kurċifiss jittella l-pellegrinaġġ. Iżda kif jispjega is-Segretarju tal-Arċikonfraternità Anton Kassar meta ttieħed il-parir tekniku dan ma kienx suġġerit. Aħna ħadna pariri mingħand l-esperti biex naraw l-istat tal-kurċifiss fi x'inhu qabel ma noħduh li għawdex. Il-pariri tal-esperti kienu li l-kurċifiss għandu ħsara kbira u ma jkunx vijabbli li l-kurċifiss intuħ dik il-kedda. U minn hemm beda l-proċess li mistenni jwassal biex il-Kurċifiss Mirakolus ikun inawgurat fl-ewwel ġimgħa ta' Mejju għall-festa tas-Salib Imqaddes. Fost l-oħrajn, il-proċess inkluda wkoll trattament ta' didossifikazzjoni biex tinqered kwalunkwe traċċa ta' parassita li kienet qed tattakkah. Fil-proċess sar ukoll tindif ta' xbija ta' Kristu u anke tas-Salib filwaqt li sar konsolidar u restawr tal-partijiet li kienu qed jiddeterjoraw. Bekk issa jista' jsir monitorat sew tal-ambjent tan-niċċa fost l-oħrajn billi tkun ikkalkulata t-temperatura u l-umdità kull siegħa. Dan għandu jwassal biex il-perit Andrew Ellul jara li fil-futur il-kurċifiss jinżamm fl-aħjar klima possibbli. Dan minn barra xogħol ta' restawr f'żewġ pitturi li jinsabu qrib in-niċċa u anke fil-kappella qrib iddedikata lill-kurċifiss.